Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jressaq politika favur ambjent aktar nadif u infrastruttura sostenibbli, għal kuntrarju tal-Partit Laburista li mhux biss m'għamilx dan iżda għamel l-oppost. Dan qaluh is-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit kif ukoll mill-kandidat nazzjonalista fil-Mellieħa Ivan Castillo waqt dibattitu imtella mill-awtorità tax-Xandir. Huma sostnew li l-Partit Nazzjonalista dejjem iżjed il-finanzi u l-poteri tal-Kunsill Lokali sa mit-twaqqif tagħhom, iżda llum dawn iż-żidiet qed ikunu marġinali u qed jiġu fix-xejn. Alessia Bsajla Żammit fakkret kif anki Joseph Muscat qal li ma jimpurtax mill-ambjent li se jsibu uliedna. L-ambjent huwa il-fost għal-ken tagħna, aħna rridu niddeċiedu f'dan il-pajjiż flok noqogħdu nilagħbu din il-logħba ta' wieħed iwaħħal fl-ieħor, dik hija konvenjenti ħafna. Imma rridu niddeċiedu f'pajjiżna jekk aħna rridux illi dan il-ken tagħna, illi l-ambjent tagħna ikunx ambjent illi nibqgħu nimluh bit-trab, illi nibqgħu nimluh bit-ħaħen, bil-kostruzzjoni żejda, bid-densità ta' popolazzjoni dejjem tiżdied, li mbagħad ikollok dan il-ken tagħna l-ambjent illi jifgaw u jifga lilna fil-futur. Forsi il-Prim Ministru ma jimpurtax minn ulied uliedna jew minn uliedna jew minna nfusna għax 25 sena oħra ħafna minna nkunu għadna għaddejjin b'ħafna proġetti u pjanijiet għall-futur. Ivan Castillo sostna li fil-miri tal-Unjoni Ewropea fuq ir-riċiklaġġ Malta qiegħda l-bogħod u għadna bla pjan fejn tidħol il-kwalità tal-arja. Aħna lesti li naħdmu, aħna lesti li nagħtu pariri, tant aħna lesti li nagħtu proposti. Nerġa' nsemmi 16 proposta favur l-ambjent. Taf min mhux kredibbli? Mhux kredibbli min? Il-bieraħ stess qal li għandna l-aktar arja nadifa u llum rapport mill-Eurostat turi li aħna għandna t-tieni l-ogħla tniġġis fl-arja mhux minn 9 pajjiżi minn 27 pajjiż fl-Unjoni Ewropea. Huwa qal li għandna gvern li mhux qed jippjana fuq l-influss tal-barranin li qed jiġu f'pajjiżna fejn dan qed iħalli impatt fuq kollox, inkluż fuq l-infrastruttura u l-ambjent. Is-Sindku tas-Siġġiewi min-naħa tagħha fakkret illi kien il-Partit Nazzjonalista li waqqaf il-Kunsill Lokali u dejjem emmen fihom. Interessanti il-fatt illi tul dan id-dibattitu ir-rappreżentanti tal-Partit Laburista baqgħu jinterrompu l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista.